L-ewwel qed insellmilkom u grazzi tal-lejla qegħdin miegħi f'dan il-programm, programm qasir u ftit differenti llum. Soltu nagħmlu l-programm l-intervista bħal dan ħin, imma llum iddeċidejt li nagħmel naqaf xi ħaġa differenti biss biex nerġa' nkun nibda mill-bidu. Nixtieq nibda billi ngħid kelmtejn fuq personalità illi ħallitna appuntu fil-sijat li għaddew. Qed nirreferi wkoll għal Ian Lang, il-DJ ta' 89.7 Bay, illi jiena ma nafx biss ukoll bħala DJ, imma naf ukoll bħala kollega fil-perjodu li għamilt naħdem miegħu fl Leisure Group. Kien bniedem illi kellu dejjem dbissima fuq fommu, kien bniedem illi ukoll kellu għal-qalbu l-mużika ma ukoll il-89.7 Bay illi pratikament beda magħhom u llum ukoll issa kien ilu 30 sena, mewta li ħaditna ħabta u sabta. Nafu ukoll bħala parti tal-United jiena, tal-Manchester United, u ifimni, żgur li din il-mewta hija telfa sew għall-familja tiegħu kif ukoll għall-kumplament tal-kollegi tiegħu fl-89.7 u Lead Leisure Group. Għaldaqstant f'isem it-tim tal-Kamra Sportiva nixtieq ukoll noffri l-kondoljanzi sew il-familjari ta' Langhi kif ukoll lill-kollegi u ex-kollegi ta' Lead Leisure Group illi żgur mhux forsi qegħdin ukoll se jħossu telfa ta' bniedem bħalmu appuntu Ian Lang. Langhi, fly high and thanks for all the memories. Qed naraw ukoll xi kummenti min-naħa ta' Franco Aloisio fejn qed jgħidilna rest in peace Langhi, we shared our birthday date, he supported a lot local music u nista' ngħid li naqbel kompletament ma' dan il-ħsieb Franco. U ninsab ċerti li anki il-mużika Maltija tilfet persuna li żgur kienet issib spalla ta' appoġġ fih. Niġu issa biex nitkellmu ftit fuq x'ser jiġri l-lejla. Qabel xejn se nkunu qed ngħaddu xi ftit aħbarijiet rigward l-operat tal-paġna, għaliex ukoll se jkun xi żviluppi ġodda, kif ukoll se tkun Q&A session, volderi min għandu xi domandi x'jistaqsi dejjem fl-ambitu sportiv, feel free li istaqsu, jien ukoll ħankellem fuq xi temi l-lejla u għaldaqstant jekk id-domandi jkunu diċenti nkunu nistgħu appuntu inwiġbuhom. Jiġifieri, nibdew ftit bl-operat tal-paġna illi forsi rajtu xi ftit tibdiliet, naqas xi ftit ukoll il-kontenut, serħu raskom illi l-programm l-intervista ser ikompli mill-ġimgħa d-dieħla fejn ser nkunu qed nittrattaw issa season reviews prattikament, is-Serje A, il-Premier League Ingliż, it-tazzi Ewropej, jien qed nispera li wkoll insib slot u mistednin biex nagħmlu il-programm tal-BOV Premier fejn it-tiru għal nistieden prattikament membru mill-timijiet rebbieħa, mill-Champions Hibernians u mill-rebbieħa tal-FA Trophy Florjana, kif ukoll ħsibu li forsi nistieden xi ġurnalist ukoll kollega biex flimkien nagħmlu diskursa ta' fuq il-kampjon BOV Premier, però watch this space għal iżjed aħbarijiet rigward il-programm l-intervista jista' jkun ukoll ħajkun xi ġimgħat fejn ikun iżjed minn programm wieħed dik issa u mbagħad naraw aħna. L-istaġun ta' diskussjonijiet mbagħad jintemm il-ħsieb huwa fit-23 ta' Ġunju bil-programm Verdet Finali
illi did-darba flok se nkun qed nippreżenta jien se nkun qed nagħti naqra backstage se nkun iktar fuq id-direzzjoni il-programm li l-ħsieb huwa li jmexxih Mark Schembri, il-vuċi wara dal-programm Verdat Finali, flimkien mal-kumplament tat-tim James Hyde, Daisy Tabone u Wayne Mikallef li mbagħad jagħmlu l-programm huma jiena ġast għal darba nagħmel pass lura kemm immexxi naħseb li wara staġun ta' ħidma tajjeb illi wkoll nieħu ftit break. Lulju mbagħad il-ħsieb huwa illi forsi nagħmlu 4 programmi wkoll li trattaw diversi personalitajiet sportivi, dak huwa il-ħsieb illi jkun programm immexxi minn Wayne Mikallef biex imbagħad f'Awwissu nerġgħu nirritornaw bil-programmazzjoni ta' l-intervista. L-intervista illi ser tkun naħseb issa il-parti fokali fejn jidħol futbol. Jiġifieri kif indunajtu il-video logs naqsu kompletament tal-futbol, forsi se ssibu min jgħid da waqaf għax jaf li l-Inter se jitilfu l-lig, biss li minn dak ħassejt illi il-videos kellhom jifqu u wkoll ma tantx kien qed ikolli ċans biex inkun nista' nipprepara lihom. Jiena nħoss li jiena bniedem li jekk se ssir xi ħaġa jew se ssir tajba mill-ewwel jew ma jsir xejn. Għaldaqstant il-video logs ta' wara logħbiet tal-Inter waqfu, biss fejn jidħol futbol il-ħsieb huwa illi flimkien mal-korrespondenti tagħna forsi nibdew nitellgħu iżjed artikli ta' opinjonijiet fuq dak li jkun għaddej fid-dinja tal-futbol. Ma jfissirx mhux se ngħid tiegħi jien ukoll tal-anqas imma naħseb bħala riżultati jistgħu jinstabu fuq diversi portals oħra li għaddu riżultati live għaldaqstant ħassejt illi anki biex ix-xogħol ukoll jonqos parzjalment minħabba li l-ħin ukoll naqas li forsi nibdew nagħmlu dawn l-opinion posts illi nisperaw li wkoll jintlaqgħu fejn jidħol Formula 1 u Formula 2 il-kontenut mistenni li jibqa' kif inhu. Jiġifieri il-race weekend normali, l-erba' l-programm, il-ħamis il-ħotleb, ġimgħa riżultati, kwalifiki, tellieqa, video log, il-voti 2 u ripetizzjoni fuq YouTube fejn tidħol Formula 1 li ormai huwa l-isport nistgħu ngħid prinċipali ta' din il-paġina. Okkażjonalment nikkavarjaw sports oħra wkoll darts, Formula 2, MotoGP, ovvjament skont il-ħin illi ser ikolli. Grazzi wkoll lilkom li qegħdin issegwu l-paġina, issa qegħdin madwar 3900, grazzi wkoll grazzi wkoll l-tim li għaddu warajja, Mark Schembri, Daisy Tabone, Wayne Mikallef, James Hyde, li wkoll jieħdu paċenzja vija bl-ordnijiet. U anke wkoll qegħdin tim tajjeb u jalla nibqgħu sejrinek. Insomma, ġa qed nibda nara xi ftit domandi, qed nara domanda li d-darba tmur fuq suġġett ieħor li jiena wkoll nuħu pjaċir ħafna involut fih ukoll u nuħu pjaċir ħafna meta jkollna ċans ukoll nagħmlu xi żewġ programmi bħalma minna l-ġimgħa l-oħra fuq l-intervista bil-ħaq. Niskuża ruħ jekk forsi l-kwalità ta' dak il-programm ma kienx tajba, qegħdin ukoll fi studios ġodda daqstant sakemm konna kollox 100% jista' jkolli jkollna xi intoppi biss biex nwieġeb għad-domanda illi qed jgħidilna Simeon Neċef x'taħseb mill-McLaren fil-V1 Malta Series ħanejdu hekk. It-tieni kampjonat li anke wkoll kont qed nikkummenta jiena u naħseb nilbes ukoll parzjalment il-kappell ta' tifożo tal-McLaren sirna champions, vodiri li mgatt kien mistenni li jkun mal-favoriti li jirbaħ il-kampjonat u ma ddeludix. Isu mbagħad irraxxa l-kampjonat tal-kostrutturi naħseb illi ttieħdet once illi Lensborg ukoll rebaħ dan anzi daħal fix-xena u rebaħ ukoll beda jgħin lil-Gatt anke bl-ammont ta' punti li beda jtella biex fit-tieni kampjonat intellaw ukoll u nerbħu dan il-punt il-kampjonat. Fil-kampjonat prinċipali Simeon qed isaqsija naħseb li irrid xi kumment appoġġ dan. Leqef ibni bdew ħażin fil-kampjonat prinċipali imma min-naħa l-oħra mbagħad isu fl-aħħar tal-istaġun l-istess Simeon
ukoll irpilja spiċċajna wkoll lejn in-nofs u illum il-ġurnata naħseb illi ukoll kellna riżultat tajjeb ħafna fil-fatt il-McLaren ukoll b'Simjon Neċef spiċċaw fit-tielet post l-aħħar tal-liqa ġewwa Saudi Arabja għaldaqstant proset simi tal-podju. Qed naħseb kummenti suġġerment minn Brady Buġejja fejn nistgħu nagħmlu poll fejn is-segwaċi jivvotaw għall-plejer tal-istaġun tal-futbol lokali, dak Ingliż u dak Taljan idea tajba, jekk hemm xi ħadd mit-tim illi qiegħed ukoll isegwi din il-Q&A ukoll jieħu naqra nota tagħha ħalli eventwalment nibdew naħdmu fuqha ukoll. By all means. Max Cambridge derek mill-battuta lejn Lewis Hamilton li meta m'għandux karozza soda ma jirbaħx dak il-kumment li għadda llum Fernando Alonso meta qal lil Hamilton welcome to the club bil-Mercedes li bdew l-istaġun ħażin. Dik li tal-porpoising fil-fatt it-telliqa li ġejja fi-Spanja taf tkun dwar daj għattamiet tal-ambizzjoni tal-Mercedes għal dis-sena. Jiena smajt ukoll illi jekk jerġa' jkollhom telliqa ħażina din id-darba Toto Wolff u timmexxi minnu possibilment jafu wkoll iroddu salib lil Mercedes u lil dan appuntu lil dan il-kampjonat. Qed nara domandoħra minn għandej Zilta Bone issa l-iktar intervista li se tibqa' niftakar. Dis-sena kellna ħafna intervisti ħanejdu hekk illi saru mhux dis-sena bissa minna 63 program s'issa. Naħseb illi kelli nażel waħda jiena però semmura l-intervista li għamilt il-Raymond Vella il-Mundu fejn ukoll kienet intervista interessanti ma' plejer ta' dik il-karatura tal-futbol lokali. Jiena il-ħsib tiegħi li din ma tkunx l-unika intervista li nagħmlu. Għandna xi ħaġa fuq il-pipeline ukoll min jaf forsi nagħlqu l-istaġun b'sorpriża li għalissa qed naħdmu fuqha u nispera li wkoll jirnexxielna appuntu nagħmlu din l-intervista illi qegħdin naħdmu ukoll fuqha. Sa dan it-tant nfakrukom ukoll illi dan l-intervista li qegħdin nagħmlu llejla l-Q&A session ser tkun fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn fihom diversi pratikament ħafna kontenut ukoll illi nissuġġerilkom issegwu it-63 programm appuntu tal-intervista, il-video logs li konna nagħmlu għall-lobit tal-Inter kif ukoll dawk tal-Formula 1. Domandoħra li għandna taħseb li Cristiano Ronaldo għandu jkun fil-pjanijiet prinċipali ta' Ten Hag. Brady jiddependi x'għandu f'rasu Ten Hag. L-ewwel staġun naħseb illi Ten Hag għandu ukoll forsi anzi ipoġġi li Ronaldo bħala kaptan l-ewwel staġun sakemm it-tim jingrana biss ukoll irridu nħarsu lejn il-futur il għaliex Ronaldo għandu 37 sena u ma nemminx illi it-tim irid jara wkoll beyond Ronaldo żgur mhux forsi l-United għandhom bżonn jagħmlu refurbishment jaħraq l-istaġun tal-Manchester United din is-sena. Fakkarni ħafna f'dak l-istaġun tal-Inter meta kellhom 4 coaches u qed nirreferu għal prattikament l-istaġun 98-99 dak li bdew b'Simoni, Lucescu, Castellini, Hodgson kien staġun diżastruż. Anzi, il-United marru ħarriera ħjar minn dik l-Inter għaliex ser ikollhom ukoll iċ-ċans illi jagħmluha għall-Ewropa. L-Inter ma rnexxilhomx. Grace Greg, taqbel rigward il-Formula 1 li jsiru 22 tellieqa minn flok 23 kieku kellek tagħżel pajjiż fejn jospita tellieqa minn flok ir-Russja li ma jkun. Proset tal-paġna keep it up rigward il-proset, grazzi tal-feedback tiegħek Grace. Proset li wkoll tkun estiża iżda għal kumplament tat-tim.
Rigward 22 flok 23 jiena lija 22 ġewwa numru eċċessiv ta' tliela, jiena lija għandna naqgħu 18. Voldiri, naħseb illi ikunu biżżejjed anki minħabba burnout li jista' jkun hemm fit-timijiet rispettivi. Biss li kieku kellna nażel pajjiż fejn jospita t-telliqa minflok ir-Russja jew in-Nürburgring jew Estoril li kienu trakek fejn il-Formula 1 kienet issir ukoll fi żmien fejn kien isir il-Grand Prix tar-Russja f'Settembru l-aħħar ġimgħat ta' Settembru, il-Grand Prix tar-Russja li l-aħjar li ninsew speċjalment tas-sena li għaddiet fejn prattikament kellna Norris kellu rebħa f'idu webbes rasu ma daħalx għal dak il-pit stop u nafu x'ġara mbagħad. Lewis Hamilton spiċċa rebaħ il-100 tellieqa tiegħu appuntu. Qed nitkellem fuq il-Formula 1, nhar il-ħadd li ġej se jkollna l-Grand Prix ta' Spanja, diversi timijiet se jkollhom l-aġġornamenti tagħhom. Għadni kemm naqra wkoll artiklu minant Lorenz Barrato li huwa ġurnalist prominenti fil-Formula 1 fejn qiegħed jaħseb illi l-McLaren ġabu upgrades biżżejjed biex ikunu nofs sekonda fuq kulħadd. Ovvjament ma nemminx qabel ma nara, nemmen illi l-McLaren tista' tkun b'saħħitha, biss jiena fil-fema tiegħi xorta ngħid illi kelli nilab 10 euro nilabu fuq il-Ferrari illi tirbaħ it-tellieqa. Nispera, anzi jekk għandha tirbaħ Ferrari mbagħad nixtieq li jirbaħ Sainz darba għalkemm ma neskludix li l-manuvri politiċi tal-Ferrari diġà bdew favur Leclerc. Wara kollox Leclerc għandu it-tmexxija tal-klassifika bħalissa. Nispera li l-McLaren jirnexxilna nidħlu fil-punti anki ġa Spanja idealment b'Norris u b'Ricciardo ħalli għall-inqas ukoll inkomplu naqtaw it-timijiet li għandna warajna li huma l-Alpine u l-Alfa Romeo li wkoll ġejja b'xi aġġornamenti. Valtteri Bottas nafu kemm qed ikun b'saħħtu, kellu bidu tajjeb ħafna u nemmen illi anzi nazzarda ngħid illi jaf ikunu huma u mhux l-Alpine illi jtuna l-kedet. Għalkemm mal-Alpine ma ninsewx li hemm ċertu Fernando Alonso illi wkoll kapaċi jagħtina hard time. James Hyde, taħseb li Mbappe jibqa' ma' Paris Saint-Germain jew ma' Real Madrid? Jiena nemmen li l-Franċiż huwa motivat ħafna biex ħalli pajjiżu u jibda avventura ġdida mat-tim ta' Carlo Ancelotti. Fil-fema tiegħi naħseb illi t-tim ta' Real Madrid ser ikun qiegħed jakkwista s-servizzi ta' Kylian Mbappe, ma neskludix illi ħabruh ftit ġranet wara il-finali tal-UEFA Champions League għall-inqas dik hija l-opinjoni tiegħi għalkemm il-xejk ta' Pariġi qiegħed jagħmel minn kollox biex anki iżomm l-Mbappe ukoll miegħu għal-sakemm tal-tazza tad-dinja li ser ikollna ġewwa appuntu il-Qatar fil-miliet. Għandna dates imbagħad aġġornament, dates li tista' żommna aġġornati sakemm nkunu live napprezzaw. Everton tnejn b'xejn minn taħt kontra Palace ġewwa darhom. Jien għandi xamma li l-Everton għadhom qed jilagħbuha u ma ninsewx illi nhar il-ħadd l-Everton iridu jilagħbu għand l-Arsenal illi min-naħa tagħhom il-Gunners huma bżonn jużi għandhom bżonn il-punti bit-tama illi jsir miraklu f'Norwich u jkunu l-Arsenal u mhux it-Tottenham li jitlu fil-UEFA Champions League. Voldiri dik Arsenal Everton to watch jien m'iniex qed neskludi illi l-Everton għad jistgħu jlaqtuha biex ukoll inkunu ċari ħafna fuq il-biċċa tax-xogħol. L-Everton kellhom staġun diżastruż fil-ferma tiegħi. Frank Lampard ma rnexxilux jagħmel il-bidla ta' riżultati li kien hemm bżonn
Ma nixtaqhomx jaqgħu l-Everton, imma il-Burnley irnexxilhom jinġabru, il-Leeds għadhom qegħdin jirriskjaw, l-Everton jinsabu fil-periklu, u periklu kbir. Jiġifieri, Gilmore b'sajla għalkemm l-Inter rebħu żewġ tazzi dis-sena taħseb li jkun staġun deludenti jekk ma jirbħux il-kampjonat, bla ebda dubju qed nitkellmu fuq l-iżjed squadra b'saħħitha hands down fil-kampjonat Taljan, proset u grazzi. Gilmore, il-partitarji tal-Inter huma maqsuma fi tnejn bħalissa u qed nista' nitkellem jiena wkoll anki ma' minn dak li tkellimt nhar il-ħadd li għadda meta kont qiegħed l-Inter Club Malta nassisti wkoll għal logħba bejn Cagliari u Inter appuntu. Għandek dawk il-partitarji interisti illi qed jgħidu irbaħna ġiex tazzi, irbaħnihom minn fuq il-Juventus, staġun sodisfaċenti. Min-naħa l-oħra, però, mbagħad hemm dawk in-nies illi fosthom mhux se niddejjaq ngħid illi nikklassifika ruħi magħhom jien. Fejn qed ngħidu okej, irbaħna żewġ kampjonati, anzi irbaħna żewġ tazzi, irbaħnihom fuq il-Juventus, imma mhux dak li ridna aħna ridna it-tieni stilla. Jiena fil-fema tiegħi ħanamel paragun mal-Formula 1, il-Koppa Italja u s-Superkoppa li rbaħna minix qed ngħid li minix kuntent bihom, għax huma tazzi importanti Koppa Italja jiena ma nrebħuha 11-il sena. Għoret irbaħnihom fuq il-Juventus ukoll, biss għalija il-Koppa Italja u s-Superkoppa Italjana jien nipparagunhom mal-kampjonat tal-kostrutturi tal-Formula 1. It-tajt l-iktar ambit wara dak ta' drivers fil-Formula 1 din is-sena kien hemm ukoll il-karrotta tat-tieni stilla li naf li forsi hawn ħafna skaramantiċi eċetera eċetera, ma jiena dejjem kont ngħidilkom Verona Milan se tiddeċiedi kollox. Verona Milan għaddiet, il-Milan rebħu baqgħu l-ewwel għamilju avviżu naħseb illi il-kampjonat huwa mirbuħ u mitluf diġà. Hija ħasra għaliex ovvjament jien xtaqt it-tieni stilla biss il-Milan ma serqu xejn fil-fema tiegħi illa għaliex naħseb illi il-Rossoneri kienu iżjed konsistenti mill-Inter u meta ġejna s-sirno il-Milan għamu għall-okkażjoni Lazio Milan, per eżempju, Verona Milan, Milan Atalanta u l-Inter meta ġejna għas-sirno le. Il-famuża logħba ta' Bologna illi kulħadd jaf ġara u ma ġarax matula logħba li l-partitarji tal-Inter minn bħali għalli rrid it-tieni stilla naħseb sendumu nibkuha. Jiġifieri, Melchior, irridu naraw il-fixtures tal-kampjonat tas-sena d-dieħla ħabba l-waqfa tat-tazza tad-dinja. Ħafna kampjonati Melchior ser jibdew kmieni. Jiġifieri, u probabbilment mal-ewwel ġimgħa ta' Awwissu jibda kollox. L-Italja jidher li ħajbdew fit-tieni ġimgħa d-darba. Ukoll grazzi wkoll tal-feedback tiegħek fuq il-programm. Brady tgħid l-qalbi bejn Leeds u Everton ġej xogħol. Mhux jiena disappoint meta nħares naqra lejn il-kalendarju. Il-Burnley bħalissa tilgħu mal Aston Villa u qegħdin ukoll xejn b'xejn. Biss meta nħares lejn il-kalendarju tal-ħadd jiena u nara illi il-Leeds trid tilgħab mal-Brentford barra minn dara xorta dik fixture naqatriki għal-Leeds. Arsenal Everton li diġà tkellimna fuqha u il-Burnley imisshom f'darhom ma' Newcastle. Jista' jkun jieħdu dro għalkemm in-Newcastle jixtiequ jispiċċaw l-istaġun fuq nota tajba. Jien xi ħaġa qed tgħid li l-Everton ilaqtuha fl-aħħar mill-aħħar. Staremo a vedere. X'taħseb fuq Erling Haaland? Fimni, naħseb li bħalissa huwa flimkien ma' Kylian Mbappé wieħed mill-aqwa players illi hemm fil-kampjonat, anzi fil-panorama kalċistiku internazzjonali mal-klabs rajnieħ xamel ukoll. Issa s-sena d-dieħla se jkun qiegħed ma' Manchester City għalkemm dawk il-pari too much.
30 miljun fis-sena huma eżaġerati, issek intix Mbappe, intix Haaland, intix Cristiano Ronaldo, intix Gagliardini, intix Artur, intix Tomori, 30 miljun fis-sena laħwa huwa somma eżaġeratissima, jiddispjaċini illi ikolli ngħid f'dan il-każ. Biss issa rridu naraw it-test Borussia Dortmund għaddih tajjeb, issa rridu naraw f'kampjonat superjuri Haaland x'ser jagħmel malli dan jiffirma wkoll mat-tim ta' Manchester City. Xtaqt ukoll illi kif qegħdin hawn tikun aġġornament x'inhu jiġri lejla fil-Premier League Darts li hemm bħalissa dej Johnny Clayton rebaħ 6-3 kontra Gerwin Price, Michael Smith jelimina Michael Van Gerwen 6-5 bħalissa dej għall-logħba bejn Peter Wright u James Wade. Wright qiegħed 3-2 minn fuq dika jew kolloba triki ħafna għal dak li jidħol iż-żona playoffs issa il-Premier League ukoll wasal biex jintemm. Premier League li ħana nitkellmu ftit fuq id-darts issa Johnny Clayton jidher li għandu l-kmand tat-tournament u ukoll ovvjament issa jmorru għal playoffs rajtu għandna l-Clayton u l-Van Gerwen li huma ċerti minn posthom u mbagħad tfadal Wade, Wright u Cullen li għadhom qed jilagħbu għal żewġ postijiet. Hemm Gerwin Price ukoll imma naħseb illi huwa ukoll naħseb illi appuntu huwa ukoll rridu naraw naqra x'ser jiġri fuq appuntu l-andament ta' dan it-tournament. Jiena nemmen li ż-żewġ timijiet l-oħra li jagħmluha għall playoffs finalment ser ikunu Peter Wright u James Wade. Finalment naħseb li tkun playoffs sbieħ li ħajkonna f'Berlin fit-13 ta' Ġunju mbagħad bej Johnny Clayton, Michael Van Gerwen u Peter Wright u appuntu James Wade. Nfakkarkom ukoll qed ġa kelli nħassaq xi kummenti jew se nsaqsu domandi u nqajmu argumenti bis-sens inkella kontra qalbi imma se jkolli inħassar. Mark Cambry tara li l-istaġun li ġej jkun ftit anormalu minħabba waqfa ta' 7 ġimgħat meta ġeneralment f'Novembru u Diċembru l-kampjonati jkunu fl-aqwa tagħhom se jkun staġun partikolari. Interessanti naraw naqra t-timijiet kif ser it-timijiet u fuq kollox il-coaches kif ser jippreparaw għal dan l-istaġun 22-23. Jiġifieri naħseb jiena Jannar ser ikun xahar deċiżiv għar-rebħ tal-kampjonati kollha. Ovvjament aħna fil-Kastana l-kampjonati lokali, il-BOV Premier, Premier League Ingliż u s-serja Taljana min jitlaq tajjeb f'Jannar possibilment ikollu wkoll il-vantaġġ kemm ukoll imbagħad irridu naraw is-sitwazzjoni ta' klassifika ser tkun f'dawk il-ġranet. Xtaqt nitkellem tiegħu wkoll fuq il-kampjonat BOV Premier, ovvjament Hibernians naħseb illi rebħu l-kampjonat b'mod meritat. Vera li kien l-istaġun taċ-ċentinarju ma naħseb all in all il-tim ta' Stefano Sanderra kien l-iktar tim konsistenti illi kellna appuntu matul dan l-istaġun. Volgeri, il-logħba naħseb deċiżiva rebħ tal-kampjonat Paulist kienet meta labu dak il-konfrontajat kontra Florjana u rebħu 4-1. Sinċerament kien hemm timijiet li ddiżappuntaw din is-sena fil-fema tiegħi. Ma stennejtx nara l-Valletta fil-relegation pool, per eżempju, ma stennejtx illi nara l-Slima Wanderers jiġu relegati l-aħwa tim bħal Slima Wanderers mhuwiex ta' Challenge League u bħala anke dilettant tal-futbol Malti vivament nittama il-Slima ma jdumux hemm isfel għaliex posthom huwa mal-kbar ta' Malta. Ovvjament you have to earn your place. Jiġifieri Ħamrum stennejtum ser ikunu żjed fil-ġlieda din is-sena, Volderi
ħanajdu li kienu delużjoni oħra għal dan l-istaġun, bil-Kirkara baqgħu ma sifrux, again, delużjoni oħra, u sorpriżi pjaċevoli kienet Gudja United illi taħt Tejn Mikallef naħseb illi kellhom ukoll staġun impeccabli Mikallef illi jien naraw ukoll want to watch għal-futur. Ovvjament is-sena d-dieħla issa rridu naraw naqra x'ser jekk jirnexxilux jirripeti dak illi it-tajb kollu li jagħmel din is-sena billi almenu isalva lil Gudja United. Ovvjament telaw timijiet bħal Pembroke, Marsa Xlok, iż-żewġ timijiet l-oħra bħalissa mhux qed jiġuni f'rasi biss żemmu Changers u it-tim liħor illi bħalissa ħarab li mhux qed m'għandix idea minnu ma żgur mhux forsi potenzjalment fin-naħa t'isfel tal-klassifika sar ikollna ġlieda tajba kif ukoll fin-naħa ta' fuq ħajber ninsider li qed jikkonfermaw lil kulħadd, ninsab sorpriż illi Sanderra ġie konfermat għalkemm irridu ngħidu kollox kienet konferma meritatissima għal coach ta' Raħal ġdid illi ma ninsewx illi fil-Kamilu Mahibs dejjem ġi mal-ewwel tnejn, ħalif l-istaġun 19-20 nispiċċa t-tielet, Volder dejjem kien fuq il-podju, konferma meritata għal Mr. Sanderra għal ħafna mill-elementi tat-tim, Ibrahim Kone, Ferdinando Apa, Btajlon, li qed jiġuni wkoll frasi. Bħalissa l-aħħar ħsib li xtaqt ngħaddi magħkom biex inkoll nkunu kavrejna kollox min għandu xi domanda ukoll jista' jistaqsi kif qegħdin ukoll hawnhekk. Fuq il-rebħ tal-kampjonat Ingliż l-attenzjoni u l-pressjoni żgur li qiegħda fuq Steven Gerrard il għaliex issa rridu naraw naqra se jiġri Gerrard illi bidro jagħti t-titlu lil Liverpool. Biss kont qed naqra xi artikli illi jekk is-City jieħdu l-lig l-Aston Villa jirċievu 15 miljun sterlina minħabba xi ftehim fuq it-trasferiment ta' Jack Grealish għal daqstant ma rridx inkun flok Gerrard nhar il-ħadd li ġej onestament. Biss nemmen illi l-lig jekk il-Liverpool rridu jieħdu l-kampjonat rridu jirbħu ġol Etihad, Liverpool ma rebħux għal daqstant nemmen illi anke jew il-kampjonat jintrebaħ minn Manchester City. Biss mbagħad hemm il-finali tal-UEFA Champions League bejn Liverpool u Real Madrid il-mistennija tkun finali interessanti, ġifieri looking forward għalija, infakkarkom ukoll illi Real Madrid jekk jirbħuha jitilgħu l-14. Liverpool jekk jirbħu il-Champions League ukoll jilħqu lil Milan b'7 u naħseb li l-motivazzjonijiet ser ikunu doppji għal coach ta' Real Madrid Carlo Ancelotti illi iwaqqaf lir-Reds milli jirbħu il-7 Champions League u jilħqu lit-tim ta' Milan sa dan it-tant ukoll rajt jirbaħ 6-3 kontra James Wade fejn jidħol Premier League. Staremo a vedere, u mbagħad wara dawn għandna Nations League illi għala Malta mistennija tkun interessanti ħafna. Mhux għal żewġ raġunijiet l-ewwel nett Malta għandna ċans illi fl-aħħar nirbħu xi ħaġa il għaliex qiegħda fil-grupp ma' Ċipru, anzi ma' l-Estonja u ma' San Marino u il-logħba Malta-Estonja li ħadd intlab f'Ġunju se tkun żgur kruċjali għal min se jirbaħ il-grupp. L-awgurju tiegħi huwa li fl-aħħar it-tim nazzjonali Malti jagħmel il-qabża. Ninsab ċerti li Davis manġa żgur mhux se jħalli l-affarijiet jgħaddu u jipprepara it-tim b'mod kompetittiv għar-rebħ ukoll tal-grupp. Biss imbagħad min-naħa l-oħra għala Malta b'mod partikolari l-Italja, l-Ingilterra u l-Ġermanja fl-istess grupp tan Nations League.
u żgur mhux forsi illi ser ikun grupp jaħraq għaw Malta meta tqis ukoll ir-rivalità li hemm bejn l-Italja u l-Ingilterra u anke l-parti tal-Ġermaniżi illi għandna ġo pajjiżna wkoll biss jien ħankun onest l-attenzjoni li d-darba se tkun iżjed fuq il-grupp ta' Malta il għaliex nemmen li plejers għandna issa kemm ħajrna xilna nirbħu mhux duro, nirbħu mal-Estonja. Raġuni hija illi meta mbagħad immorru nilagħbu f'Tallinn dik se tkun l-aħħar logħba tal-grupp f'Settembru għal daqstant taf li il-pressjoni tkun naqra iżjed fuq il-plejers Maltin għal daqstant jekk nġibu riżultat ftaqali u mbagħad dejjem nassumu li ma San Marino ħajkollna ġiex rebħiet għalkemm fil-futbol ma tistax tgħidha x'jista' jiġri. Forsi fl-aħħar nitilgħu fil-diviżjoni C u wkoll niġu biċ-ċans li nilagħbu l-playoffs għal UEFA Euro 2024 ma ninsewx illi ir-rebbieħa tad-diviżjonijiet u mbagħad ikollhom iċ-ċans illi jilagħbu l-playoffs għal UEFA Euro 24 li s'issir ġewwa l-Ġermanja. L-aħħar domanda qabel ma nagħlqu mingħand Dejdzil, Pogba, Juventus jew Paris Saint-Germain. Juventus, Pogba jidher illi x-xewqa tiegħu hija li jerġa' jirritorna f'Turin, anke meta labu l-Italja u Franza ġewwa Turin f'Ottubru li għadda kien qal back where I belong meta rifes l-adba tal-Allianz Volder naħseb illi ovvja x'inhuma l-intenzjonijiet ta' Pogba. Mela, għalissa jiena ser nieqaf hawnhekk inħeġġitkom biex dan l-intervent dal-waqt ikun fuq YouTube għal daqstant segwuna hemmhekk tinsewx tafsu like u subscribe. Il-ġimgħa d-dieħla jekk ma jinqala xejn nirritornaw bil-programmazzjoni normali tas-sensiela l-intervista fejn ser nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-futbol Taljan. Min-naħa ta' Milan nista' ngħidilkom illi diġà għandna l-mistieden lest li huwa l-attur u ħabib kbir tiegħi Clayton Zammit magħruf bħala ċomba. Qed nistennew ukoll xi risposti min-naħa mill-kamp tal-Inter u mill-kamp tal-Juventus biex ukoll jibatulna rappreżentant. Il-ġimgħa ta' wara mbagħad se nitkellmu fuq il-futbol Ingliż u diġà nistedilkom minn issa li ħajkollna panel komposta minn Robert Massa mill-Arsenal Supporters Club, stidinna l-klabs lokali ta' Tottenham u Manchester City qed nistennew minn għandhom suppost għandhom jibatulna rappreżentant. Kif ukoll forsi ikollna xi programmi sorpriża in between imma lissa ma tantx nista' niżvela x'ovvjament għadna qed naħdmu fuqhom. Jiena narakom nhar il-ħadd wara l-Grand Prix ta' Spanja fejn ukoll hemmhekk se nagħmlu l-analiżi tal-tellieqa li se jkollna ġewwa Barcellona. Komplu seguna għalkemm issa kif qedna l-kontenut se jkun xi ftit ridott imma forsi se naqsu mill-kwantità it-tama tagħna hija li nollu fil-kwantità. Il-lejl tajb il kulħadd u grazzi tal-li segwejtu il-sessjoni tal-lejla miegħi. Ħudu ħsieb.